Simon Busuttil huwa biss estensjoni ta' GonziPN. Din hija dikjarazzjoni jibsa li jagħmilha Ian Castaldi Paris, nutar li sas-sajf li għadda kien Sindku tal-Partit Nazzjonalista f'Hal-Lija. Castaldi Paris kien qiegħed jitkellem għall-ewwel darba dwar ir-riżenja tiegħu fil-programm NEWS.MT li xxandar it-tlieta fuq wan. Sepina Simon Busuttil huwa biss estensjoni tal-gvern li kellu GonziPN. Meta kien qiegħed jikkummenta dwar ir-riżenja tiegħu, Castaldi Paris qal li Simon Busuttil rrid ikellmu dwarha wara li kien ħadd deċiżjoni. Dan minkejja li xhur qabel kien informa lill-ogħla uffiċjali tal-Partit li ma kienx kuntent bil-mod ta' kif kienu sejrin l-affarijiet. Però dakinhar wiġbuh biss li kienu qegħdin f'kampanja elettorali. Naħseb jien f'dak il-mod il-kap tal-Oppożizzjoni rrid jintaqa' miegħi biss biex jieħu li għandu jieħu jarminilem. Meta kompla jikkummenta dwar il-Partit Nazzjonalista immexxi minn Simon Busuttil qal ukoll hekk. Hemm l-istess nies hemm ġew u mad-dawra tiegħu. Jidher li mhuwiex Castaldi Paris biss li jħoss dan is-sentiment. Mhuwiex partit miftuħ, huwa partit li l-bibien qed iżommhom mezza miftuħin, huwa partit li kandidati jew persuni valida ħafna u jiena kelli l-okkażjoni ntaqa' ma' ħafna nazzjonalisti, ex-nazzjonalisti li huma validi li sal-lum għadhom iħossu il-bibien magħluqin. Jien irid niżvela wkoll kien hemm deputati li anke kellmuni min-naħa tal-Partit Nazzjonalista għaliex jiena ir-relazzjoni tiegħi hija tajba ma' kulħadd fejn anke qasmu s-sentiment tagħhom li dak li jien għaddejt minnu huma għaddew minnu u qed jgħaddu minnu llum. Fi News.MT Ian Castaldi Paris tkellem ukoll dwar l-ewwel xhur ta' tmexxija tal-gvern ta' Joseph Muscat. Irrimarka kemm dan huwa gvern viċin in-nies. Iżda mhux biss. Jiena qabel elezzjoni kont ma tantx kelli fiduċja f'Joseph Muscat, jiġifieri kont ngħid dan huwa persuna li jrid jagħmel hekk għall-voti. Però wara elezzjoni bdejt ninduna li dak kollu dal-persuna qal qed iwettqu u bdejt ninduna li ma kinux biss diskors biex tintrebaħ elezzjoni. Il-programm News.MT jista' jkun segwit on demand fil-paġna ta' Facebook ta' One News.